Marija Portelli, kandidata tal-Partit Nazzjonalista Fgħawdex, hija t-tieni kandidata Awċija li ma aċċettax it-talba tas-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley sabiex tikkontesta għas-siġġu battal li ħalla warajh David Stellini. Dan sar magħruf ftit sigħat biss wara li l-kandidat Awċi Joseph Ellis irrifjuta t-talba li għamillu Pooley sabiex jitfa' ismu għal dan is-siġġu. Fuq il-profil tagħha fuq Facebook, Portelli qalet kif kien Clyde Pooley stess li jagħmel kuntatt magħha personalment u ħeġġiġha sabiex titfa' isimha għall-elezzjoni interna għal co-option. Madankollu bħal Ellis hija ma aċċettax it-talba ta' Pooley hekk kif issuġġeriet li s-siġġu vakat minn David Stellini għandu jimtela minn Kevin Kutajjar u li qalet li ser tkun qed tagħti appoġġ sħiħ lilu. Aħbar li tkompli tikkonferma l-isforzi kontinwi mill-fazzjoni ta' Adrian Delija sabiex jevitaw li s-siġġu battal jimtela minn Kevin Kutajjar. Dan hekk kif l-istess Kutajjar ġej mill-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Intant il-kandidat Ryan Ċefajmer Ċieqa fuq Facebook ukoll spjega kif m'għandu l-ebda intenzjoni li jitfa' ismu għall-elezzjoni ta' għada fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Bħal żewġ kandidati Awċin l-oħra, Ċefajmer Ċieqa wkoll wera s-sapport tiegħu għal Kevin Kutajjar. Kien is-sibt li għadda l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ivvota biex ikun Gianpier De Bono li jiġi kooptit fil-Parlament. Madankollu dan ġie s-siġġu wara li l-eks President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut allega irregolaritajiet fil-votazzjoni meta tħallew jivvotaw żewġ persuni li ma kellhomx il-jett tal-vot. Intant bejn il-lejl tal-ħamis u l-ġimgħa twaħħal strixxun ta' drab mal-kolonni tal-faċċata tad-Dar Ċentrali bil-messaġġ irridu futur, irriżenjaw. Il-grupp Trapas f'messaġġ mebgħut lis-sit tal-Knisja Newsbook li minn dejjem kien ixaqleb lejn il-Partit Nazzjonalista u li dan l-aħħar qed jintuża sabiex jattakka l-klikka ta' Adrian Delija ħar responsabilità ta' dan l-istrixxun. Fil-messaġġ tiegħu l-istess grupp saħaq u spjega li dan l-istrixxun twaħħal wara li kienet il-klikka ta' Delija li waslitna għal riżultat elettorali diżastruż. Il-grupp kompla jgħid li żejjed kollu żejjed fil-waqt li sostnew li sabiex il-partit jerġa' jkun denju ta' oppożizzjoni effettiva għal ġid tal-pajjiż hemm bżonn nirriżenji fl-ogħla karigi tal-partit sabiex ikun hemm kap ġdid. Fil-fatt dan l-istrixxun ittella biss ftit sigħat wara d-dikjarazzjoni ta' Robert Arrigo fejn iddikjara li ġie sfidat u se jkun qiegħed jirreaġixxi b'saħħa. F'messaġġ li tella fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook il-ħamis filgħaxija, Arrigo qal I was challenged, accepted, will react strongly. Fl-aħħar jiem, Arrigo li kien meqjus persuna qrib il-fazzjoni tal-kap nazzjonalista Adrian Delija għamel dikjarazzjonijiet b'saħħithom fil-konfront tal-koppja Gianpier u martu Kristi De Bono fejn sejħilhom il-pup. Saħansitra huwa sejjaħ bħala xitan lil Gianpier De Bono. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.